Gustav Vincenti kien perit prolifiku tal-ewwel seklu 20, fl-ewwel nofs tas-seklu 20. Il-perit Gustav Vincenti huwa magħruf għal bosta proġetti fl-istil tal-Art Nouveau u l-Art Deco, u aktar tard fl-istil tal-Modernizmu. Stili li għaraf iħaddimhom mingħajr ma jitbiegħed iżżejjed mill-kosti estetiċi lokali, bħalma naraw f'din l-intervista. Perit Vincenti kien prolifiku mhux biss bħala perit, ma kien ukoll bħala żviluppatur illi kien jixtri u jbieħ proprjetà għal gwadan ta' entrepreneur li kien. Jiena kelli xorti nkun nafu mill-tifel tiegħu u bis-saħħa ta' din ir-relazzjoni li jiena kelli fl-università kont ħadt l-opportunità biex nikteb it-teżi fuq il-Perit Vincenti u x-xogħlijiet tiegħu ta' min kien u l-evoluzzjonijiet li waslu għall proġetti li kellu. Il-proċess kien ibbażat iktar fuq ir-riċerka li kont għamilt, imma dħalt fiktar xogħlijiet li kien għamel il-Perit Vincenti u fl-iżviluppi li waslu għax-xogħlijiet li huma mibnija llum il-ġurnata. Bħala proċess jiena analizzajt il-pjanti li kellu Perit Vincenti, analizzajt ukoll kodba li kellu fl-arkivji tiegħu li juru binjiet fl-Italja u binjiet internazzjonali oħra illi hu kien ħal influenza minnhom u wkoll rajt is-similaritajiet bejn dawn il-binjiet u l-binjiet li Vincenti kien bena. Ukoll analizzajt il-kuntest li kienet jaħdem fih il-Perit Vincenti. Rajt li dak iż-żmien kien hemm ukoll l-aesthetics board li kienu ta' influenza għal Perit Vincenti u li dawn ukoll kienu jagħtu il-feedback tagħhom ta' kif għandha tiġi emendata faċċata jew le. Uħud mill-constraints li kellu wkoll kienu fuq kuntratti li hu kien xtara mill-art tal-gvern fejn binjiet fil-Florjana kellhom jinbnew ċertu stil aktar klassiku biex jarmonizzaw mal-kuntest storiku li kien hemm fil-Florjana. L-element ta' Vincenti kif semmejt diġà huwa element pjuttost mexxej u kien beda fuq l-istil Art Nouveau u mbagħad mexa fuq l-istil Modernist. L-iktar dettall interessanti li sibt jiena minn qed nistudja dawn il-xogħlijiet tiegħu u il-relazzjoni li hu kellu lejn il-kuntest Malti fejn hu kien jaddatta motifs u designs ta' stil Art Nouveau u stil Modernist imma kien dejjem jimplementa dak l-element ta' gallerija Maltija. Eżempju fejn gallerija Maltija ma baqgħetx biss gallerija tradizzjonali, imma hu kien jamalgama din il-gallerija b'mod holistiku fejn kien jinkludi wkoll elementi ta' Art Nouveau fil-gallerija. Lejn Modernizmu wkoll Vincenti kien eleb lejn twieqi tal-ħadid u xorta żamm dak il-profil ta' gallerija Maltija. Ġifieri dak l-element jispikka ħafna fix-xogħlijiet ta' Vincenti.